Bosta kienu dawk li l-4 filgħodu attendew għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Antoinette Midjani fil-Knisja ta' Stella Maris f'Taslima sabiex iselmu il-memorja tas-sopran u għallima tal-kant li ħalliet din id-dinja it-tnejn li għadda fl-omor ta' 88 sena. Imwielda f'Taslima fl-1937, Midjani studjat il-pjanu u il-kant f'Malta u fl-1958 hija kienet rebħet scholarship sabiex tmur tistudja fil-London's Royal Academy of Music. Sussegwenzament hija ingħatat kuntratt mar-Royal Opera House Covent Garden wara li rebħet kompetizzjoni internazzjonali. Intant fis-sittinijiet Midjani kienet marret tkanta f'pajjiżi Ewropej fosthom fir-Renju Unit, Franza, il-Ġermanja u l-Italja fost l-oħrajn. Fil-waqt li minn żmien għal żmien kienet terġa' tinżel lejn Malta sabiex tippreżenta. F'Malta hi interpretat ir-ruoli ewlenin fit-Teatru Manuel fosthom La Forza del Destino u Kavallerija Rustikana kif ukoll ħadet sem fi Gala Irjali quddiem ir-Reġina Elisabetta II u l-Prinċep Filip fl-1967. Fl-1970 irritornat Malta sabiex tieħu ħsieb il-ġenituri tagħha iżda baqgħet attiva fil-qasam mużikali bħala kantanta u għalliema u ffurmat bosta artisti Maltin. Fl-1991 ingħatat il-Midalja għal Qadi tar-Repubblika. Waqt l-omelija iċ-ċelebrant iddeskriva lil Midjani bħala għalliema passjonata b'vuċi anġelika u b'imħabba kbira għall-istudenti tagħha. Għal-funeral ta' Antoinette attendew numru ta' persuni li kienu jafuha fuq livell personali fosthom familjari, ħbieb u studenti li għalmet tul is-snin kif ukoll persuni li b'xi mod jew ieħor Midjani ħallit impatt pożittiv fuq ħajjithom.